Il-Prim Ministru Joseph Muscat qalli fil-waqt li saret ħafna ħidma qatt fadal xi jsir. F'intervista fuq One Radio il-Prim Ministru Muscat kellu l-opportunità li jelenka l-kisbiet ewlenin tal-Gvern. Iżda 3 ijiem qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-Prim Ministru sostna wkoll li qatt fadal persuni xi jkunu konvinti, fosthom dawk li għadhom ma ġabrux il-vot. Fil-kampanji elettorali u anka li minnhom matul il-kampanji elettorali ma noqgħodx ngħid u jissa fadal l-aħħar ftit u toħodha qis imma iktar trid tenfasizza li twassal il-messaġġ sal-aħħar ħin sal-aħħar minuta fadlilna x'nikkonvinċu nies biex jiġbru l-vot tagħhom mill-belt sada, fadlilna biex nikkonvinċu aktar persuni li forsi għadhom ftit ċettiċi għadhom mhumiex ċerti jekk ħeħorġu jivvutaw m'għandhomx dubju dwar ix-xogħol tal-Gvern. Fil-verità ftit għandhom dubju dwar l-għażla bejn Gvern u Oppożizzjoni. Id-dubju li għatfadlilhom huwa jekk joħorġu jivvutaw jew le, għax jekk joħorġu jivvutaw ħajvvutaw għal Partit Laburista għal dan il-moviment għal dan il-Gvern u għal kandidati li qegħdin immexxu l xulxin. Ġifieri il-Prim Ministru fisser l-elezzjoni ta' nhar is-Sibt bħala test importanti, dar anke għax jifhem li hemm persuni li għadhom imweġġa fosthom dawk li l-inġustizzja tagħhom ma ġietx irranġata. Ma jfissirx li kulħadd għandu raġun, dejjem qed, imma ħafna nies għandhom raġun. Min għandu dak ir-raġun ħajkun qed jingħatalu. Nhar is-Sibt dawn in-nies iridu jiddeċiedu jekk hux ħajatuna l-kuraġġ biex inkomplu mexxin il qudiem f'din it-triq jew inkella jridux jagħtu raġun lil Simon Busuttil.